Fir-rokna tal-lum se nagħtu ħarsa lejn it-tħaddim tar-rima, teknika li permezz tagħha it-truf ta' żewġ kelmiet jew aktar jaqblu bejniethom fil-ħoss. Ngħidu aħna tagħna u magħna jew sultan u ferħan. Xi drabi ir-rima niltaqgħu magħha fil-proża, imma hi ħafna aktar komuni fil-poeżija l-aktar dik tradizzjonali u tista' tinqasam f'diversi patterns imsejħa skemi. Meta l-aħħar kelma ta' żewġ tifrus fuq xulxin ikunu jaqblu fil-ħoss, ngħidu li għandna rima mbewsa bħalma nsibu f'distiku fil-poeżija Mara Morna ta' Maria Gregganado, brima bejn il-kelmiet fija u rebbija. Flok xi villa ħawlet fija, kamra f'siġra u ftit rebbija. Xi drabi, ir-rima mbewsa tkun maqbuda bejn versi oħra li jirrimaw. Din ir-rima nsejħula rima magħluqa u spiss niltaqgħu magħha fil-kitba tal-limerikki, ngħidu aħna f'Modern Art ta' Guido Lanfranco. F'nofs ta' wirja kien hemm munzel fl-art, barmil, pala u xkupa bl-iskart. X'ħin mortu ċaqlaqthom, tabella rajt taħthom. Do not touch, don't remove, work of art. Drabi oħra, ir-rima taqbeż vers, ngħidu aħna l-ewwel vers jirrima mat-tielet, jew it-tieni mar-raba', bħalma jiġri fl-ewwel strofa tal-poeżija Possibiltajiet ta' Antoine Cassar. Ħelu l-irxiex il-lejla, ilaħlaħ wiċċi triq, jiftaħ beraħ in-nifs, itaffi ftit mid-dieq. Ir-rima alternata hija simili għar-rima mqabża, bid-differenza li l-versi li jinqabżu jirrimaw bejniethom ukoll. Eżempju ċar ta' rima alternata insibuh fil-poeżija qasira Ħlewwiet moħbija ta' Duncan Psajla bis-sottotitlu Fil-bogħod minn Goethe. Min qatt ma xorob mill-lajn tan-niket, min qatt ma beka b'qalbu maqsuma fis-sodda waħdu bil-lejl u siket, ħlewwiet is-sema ma jafx x'inhuma. Ir-rima tista' tieħu diversi forom oħra u tista' tkun interna jew ġewwiena, jiġifieri rima li mhix fitru fil-vrus. Anton Buttigieg jinqeda bir-rima interna billi qabbel il-kelmiet ġewwa u sewwa fil-poeżija Ġrajja ta' mħabba. Magħluqa ġewwa ħabs għax ħabbet sewwa. Meta l-poeti ma jsegwux skema partikolari ta' tqabbil, kif spiss jiġri fil-poeżija moderna, ngħidu li għandna rima ħilsa jew irregolari. Drabi oħra, il-poeti ma jqablux żewġ kelmiet jew aktar b'mod perfett u għalhekk ngħidu li għandna rima imperfetta. Jekk fil-kitbiet tiegħek tixtieq tkun qabbil jew rimatur gwapp, huwa importanti li jkollok vokabolarju wiesa' u li taqra ħafna poeżiji. Bħal f'bosta tekniki oħra, il-moderazzjoni hija essenzjali. Ebda kittieba jew kittieb m'għandu jibbaża kitbietu fuq ir-rima biss. Kurżità tal-aħħar. Xi lingwi saħansitra għandhom rimarju, jiġifieri dizzjonarju tar-rima, imma lissa fil-sinna jkollna niddependu biss fuq il-ħiliet kreattivi tagħna, li wara kollox mhix ħaġa ħażina. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.